Bħalissa ninsabu f'Takandja ġewwa s-Siġġiewi fejn propju madwar 20 pulizija kull xift jiltaqgħu hawnhekk għall-ħabta tas-7 ta' filgħaxija sabiex jiġu rassenjati x-xogħol li se jkunu qegħdin jagħmlu matul il-lejla. Propju f'dawn iż-żminijiet ta' festi Crew ta' One News għatta lejl mal-Pulizija tat-Taqsima tar-Rapid Intervention Unit, jew kif inhi aktar magħrufa bħala l-RIU. Waqt li konnem stajna nesperjenzaw mill-viċin il-ħidma bla waqfin li ssir u li f'dawn iż-żminijiet ta' ċelebrazzjonijiet tittensifika iżjed, hekk kif sfortunatament numru ta' persuni jibqgħu anke jsuqu taħt l-influwenza tal-alkoħol. Waqt li konna qed insegwu ronda mal-Ispettur Raymond Joseph Azzopardi u Kuntistabli, tkellimna dwar ir-rutina li għaddu minna l-Pulizija fil-bidu tax-xift, filwaqt li ġejna spjegati aktar fid-dettall x'inhu r-rwol ċentrali bħala uffiċjal tal-RIU. Jieħdu l-vettura kif ukoll l-armi u joħorġu fuq patrol fl-erjas assenjati għalihom mis-surġent ta' dak ix-xift. Minn hemmhekk ovvjament il-pulizija jduru l-erjas assenjati, joqgħdu attenti ovvjament għal kontravenzjonijiet jew reati oħra li forsi jistgħu jinsertaw, kif ukoll nirċievu d-dispaċċi min-naħa tal-control room. Skont ovvjament it-telefonati u l-informazzjoni li jkunu daħlulhom tru l-112 jew il-119. Minn hemmhekk la darba l-control room tibgħatna fuq xi xogħol, ovvjament il-pulizija u s-surġent tax-xift jagħmlu basic assessment ta' x'hemm bżonn bħala riżorsi min-naħa tal-RIU, ovvjament jintervjenu fuq il-biċċa tax-xogħol li jkun hemm. Waqt li konna qed induru fil-karozza magħhom, il-pulizija deru josservaw is-siti li morna fuqhom breqqa kbira. Innotajna kif huma ma jdurux biss postijiet traffikużi, iżda jidħlu f'parkeġġi pubbliċi kif ukoll postijiet imwarbin biex jaraw li ma jkunu qed iseħħu l-ebda abbużi. Komplejna nduru fit-toroq fejn hemm bdejna niltaqgħu ma' numru ta' kontravenzjonijiet fosthom parkeġġ ħażin fejn f'dak il-każ il-pulizija jsegwixxu il-liġi skont il-bżonn. Aktar tard mal-ħin esperjenzajna aktar xogħol minn dak li tipikament jitwettaq mill-RIU wkoll, din id-darba fuq road check. Kif tistgħu ssegwu warajja għaddejja road check mill-pulizija tal-RIU fejn għal dawn l-aħħar 3 kwarti il-pulizija qegħdin iwaqfu il-karozzi u jiċċekkjawhom wieħed waħda sabiex jaraw hekk hemm xi kontravenzjonijiet. Numru ta' kontravenzjonijiet illi diġà iltqajna magħhom fosthom dawk bis-sewqan bl-użu tal-mobile kif ukoll mingħajr iċ-ċintorin tas-sigurtà. Minkejja li ċ-ċittadin komuni jara road check isir, l-Ispettur Azzopardi spjegalna li hemm numru ta' strateġiji li huma jridu jimxu magħhom biex tiġi mħarsa s-saħħa tagħhom kif ukoll tas-sewwieqa filwaqt li tiġi assigurata effiċjenza u ma jinġemax traffiku eċċessiv. Hemm il-kollegi fuq quddiem dawk ikunu qed jinċekkjaw il-liċenzja ta' triq u jekk jissuspettaw li hemm xi se jkun hemm xi affarijiet ulterjuri li se jkunu qegħdin ħżiena, hemmhekk nitfgħuhom mal-ġenb fejn jiġu ispezzjonati iktar fil-fond. Fejn mbagħad hemmhekk niċċekkjaw anke l-insurance tal-persuna, driving license tal-persuna, u anke affarijiet oħra x'jista' jkun hemm forsi fil-vettura li jista' jkun ta' suspett ieħor. Ftit tal-minuti wara li road check beda, il-pulizija li kienu qed jassistu fl-ispezzjonijiet lemħu mutur jaċċellera l-veloċità filwaqt li qaleb il-karreġġjata li kienet maqsuma b'Central Strip. Hawn ħareġ biċ-ċar kemm il-pjan tal-pulizija fejn jidħlu road checks huma effettivi. Kif rajna ftit iktar qabel kien hemm mutur iktar il fuq fejn kif lemmaħ id-dawl tal-pulizija tar-road check qasam is-Central Strip għal fuq il-karreġġjata l-oħra fejn hemmhekk kellna vettura iktar l-isfel fejn dawret interċettat dal-mutur fejn irriżulta li kien żagħżugħ ta' 18-il sena li ma kienx kopert bil-polza ta' assigurazzjoni kif ukoll bla liċenzja. Wara numru ta' rondi u spezzjonijiet fit-toroq, il-lejl tagħna mal-RIU jasal fit-tmiem. Minn hawnhekk nirringrazzjawhom tal-ħidma tagħhom li wettqu matul dawn iż-żminijiet ta' festi.